Il-ħadd filgħodu id-daq tal-banda Blanja tal-Miliet u l-Father Christmas idoq il-qampjena iddominaw triq il-kbira fil-Ħamruna l-isfilata bil-karrijiet tal-karnival li kull ma jmur qed iżid fil-popolarità. Karru tal-Flintstones qisu qed jilaq ix-xemx li oġoba titbissem lil pajjiżna f'darra bajum ta' Frar Kiesar filwaqt li l-vettura maħluqa għal dan iż-żmien itterraq b'mod primittiv imma tpassi wkoll. L-Scouts tal-Ħamrun waslu ħsejjes ferrieħa lil dawk preżenti bl-Smurfs u l-Puffi bil-bżieżaq tas-sapur. Tislima wkoll il dawk magħrufa bħala l-oħxon u l-irqieq l-Orient Hardy li min jaf kemm paxxew nies fis-snin moddija fuq it-televiżjoni mingħajr il-wien bl-iswed abjad u griż biss li bit bissima iselmu lil kulħadd. Tiddomina t-tifkira lil Pawlu Kurmi il-Pampalun speċjalment fil-jiem tal-Karnival. Ftit toma minn Las Vegas ma naqsitx kif ma naqas is-sem ta' tliet banet ewlenin tal-Ħamrun u dik tal-aqda banda Zejtun f'din l-għodwa li bil-marċi festivi tagħhom komplew joħolqu atmosfera mill-aqwa. One News tkellem ma' Sindku Christian Sammu dwar l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Karnival tal-Ħamrun. Kuntent ħafna, kuntent ħafna bil-parteċipazzjoni tan-nies, nixtieq ringrazzja wkoll laqdiet dak kollha li ħaddu sehem hawnhekk, kien atmosfera sabiħa ħafna, it-tempi permetta u nħeġġeġ kulħadd ukoll nħares il qudiem sabiex inkomplu nagħmlu tal-attivitajiet ħalli nkomplu nferħu n-nies li jiġu hawnhekk ġewwa l-Ħamrun.